Kumpanija ta' Ivan Bartolo, ippreżentat bħala star candidate tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali li ġejja, tneħħit minn fuq il-Borża ta' Malta għaliex kisret ir-regoli finanzjarji. L-aġir ta' Bartolo kien deskritt bħala irresponsabbli minn esperti fis-settur finanzjarju. Jirriżulta li din il-kumpanija bl-isem ta' 6PM tneħħit minn fuq il-Borża ta' Malta għaliex ma ppubblikax ir-riżultati finanzjarji tagħha skont il-liġi. Is-sospensjoni seħħet ftit tal-ġimgħat ilu iżda kellha tkun estiża għaliex il-kumpanija ta' Ivan Bartolo baqgħet ma kkonformatx il-pożizzjoni tagħha mar-regoli. F'korrispondenza uffiċjali l-MFSA qalet li kien għal iktar minn darba li l-kumpanija ma ppubblikax il-kontijiet tagħha u wissiet li jekk il-kumpanija ma tippubblikax dawn id-dokumenti sakemm tkun sospiża, l-awtorità tista' terġa' tissospendiha għal perjodu ta' 10 tiem oħra. Ivan Bartolo huwa wieħed mill-kandidati favoriti ta' Simon Busuttil tant li fdaħ bi proġetti ewlenin tal-kampanja elettorali fosthom dawk online. Id-deċiżjoni li titneħħa minn fuq il-Borża ta' Malta tfisser li dawk li xtraw l-isma u l-bonds spiċċaw issa bi flushom iffriżati sakemm Ivan Bartolo u l-kumpanija tiegħu jiddeċidu li jippubblikaw il-kontijiet finanzjarji tagħhom. Ironikament, Ivan Bartolo qal li se jkun kandidat mal-Partit Nazzjonalista għax irid tmexxija trasparenti u nadifa.